Nilqakom bil-qalb għal din l-esperjenza online tal-Knisja f'Malta. Aħna mżolli nużaw dejjem iktar dawn il-mezzi moderni ta' teknoloġija biex inkunu nistgħu iktar nikkomunikaw flimkien u nsaħħu r-rabta tal-komunjoni li hemm bejnietna. Permezz tal-istruttura l-ġdida ta' din il-website, fosthom informazzjoni dwar l-Arċidjoċesi, is-sem tiegħek fil-Knisja u numru ta' attivitajiet li jsiru, ser tirrealizzaw ir-rikkezza tal-Knisja li intu jien niffurmaw parti minnha. Iżda aħna hawnhekk m'aħniex nitkellmu dwar ir-rikkezza materjali, iżda qegħdin nitkellmu dwar rikkezza oħra. Hija r-rikkezza ta' tant persuni li jagħmlu ħilithom biex il-kelma t'Alla tkun tista' tinfirex f'Malta u anki barra minn Malta. Aħna qegħdin nitkellmu fuq dik ir-rikkezza tal-volontarjat fil-Knisja li tant tagħmel ġid lil dawk li jindunaw biha. Iżda l-esperjenza tal-Knisja ma taqafx hawnhekk. In-nisrani jaf li l-qawwa tiegħu joħodha mill-kelma t'Alla li jkun sema u xtar, mill-komunità nisranija fejn huwa jgħix l-imħabba tal-komunjoni u b'mod speċjali fl-Ewkaristija, meta jsir ħaġa waħda ma' Sidina Ġesu Kristu. Kemm hu sabiħ li wara din l-esperjenza li huwa jagħmel imbagħad imur online biex ikun jista' jiddialoga u jxerret il-fidi tiegħu mal-oħrajn. Jiena nħeġġiġkom f'din l-okkażjoni biex intkom issegwu thechurchinmalta.org. Hemmhekk intkom tkunu tistgħu issegwuni meta jien immur inżur il-parroċċi fejn toqgħodu intom u anki f'ċelebrazzjonijiet oħrajn. U nitlobkom li tibqgħu iżommu kuntatt miegħi wkoll. Il-Mulej jibgħat il-barka tiegħu fuqkom ilkoll.